Bl-Assembleja ta' Nazzjonijiet Magħquda fl-aqwa tagħha, il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat u anke il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella huma impenjati bl-avvenimenti tal-istess organizzazzjoni. Iżda dan mhux biżżejjed, għax la darba jinsabu tant il-bot minn Malta u flok fejn jiltaqgħu bosta mexxejja minn madwar id-dinja, ittieħdet l-okkażjoni biex isiru kemm jista' jkun laqgħat bilaterali. Wara li l-Prim Ministru ltaqa' mal-Prim Ministru tar-Renju Unit Theresa May u l-President tal-Eġittu Abdul Fattah el-Sisi, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin ukoll kien għaddej b'numru ta' laqgħat bilaterali, laqgħat li ddeskriva bħala importanti. L-iskop huwa li jkollok punti li trid tissettilja bejniethom. Pereżempju ma tal-Kanada kien interessanti għaliex tkellimna anki fuq u diġà tkellimna bit-telefon konna qabel rigward biex insaħħu relazzjonijiet kummerċjali bejn Malta u l-Kanada, speċjalment imħabba l-agreement tas-sita li hemm illum u anki l-interess li jturu l-Kanada lill-Ewropa anke fil-Marokk għandhom numru ta' investiment. Mal-Etjopja l-istess rigward anki possibilità li nagħmlu jew xi missjoni ġewwa l-Etjopja u anke biex nużaw l-organizzazzjonijiet internazzjonali li hemm ġewwa l-Etjopja fosthom l-African Union. Fi New York kien iffirmat ukoll ftehim mal-Andorra li l-Ministru tal-Affarijiet Barranin spjega s-sinifikat tiegħu anke jekk huwa ftehim bejn żewġ pajjiżi żgħar. Pajjiż li għandu settur agrikolu qawwi ħafna u li l-lum il-ġurnata qed jaħdem biex ikollu anke aċċess għas-single market Ewropew. U dan ilhom jifittxewna żmien twil kemm huma kemm il-Monaco u anki San Marino kienu ilhom nitkellmu għaliex tawhom proposti ġodda biex ikun jistgħu kif għadd joqorbu lejn single market. U jfittxuna ħafna, ħalli anki intuhom pariri, naqsmu esperjenzi, u llum li għamilna firmajna Double Taxation Agreement għaliex prattikament bejn Malta u l-Andorra li hu pajjiż li popolazzjoni ta' 90,000 kull m'għandhom dan, għandhom settur agrikola qawwi ħafna. U interessati li jkemmru l-kummerċ ma' Malta. U tkellimna anki fuq il-possibilità li jkun hemm delegazzjonijiet ta' nies tal-kummerċ ħalli wieħed jara possibiltajiet biż-żewġ naħat.